Il-Kunsill Lokali tal-Munxar nida programm ta' attivitajiet għal matul iż-żmien tas-sajf. Dan il-programm bl-isem Love Xlendi huwa programm vast fejn ta' kull nhar ta' Sibt se jkun hemm esibizzjoni ta' talent lokali u attivitajiet oħra. Fost dawn attivitajiet ta' min isemmi l-fjakkolata tradizzjonali ta' Xlendi, il-Festival ta' ċeramika kif ukoll ix-Xlendi Sunset Festival li se tkun l-ewwel attività li se tiftaħ dan il-programm ta' attivitajiet. Dan il-festival se jiġi organizzat nhar is-Sibt 18 ta' Lulju mis-7:30 sa filgħaxija l qudiem. Fih se jieħdu sehem bands rinomati bħal Rubber Band u The Travelers flimkien ma' DJ Mikiel u Ronald Briffa. Is-Sindku tal-Munxar Damien Spiteri Armanet News li dan il-programm jinvolvi ħafna xogħol u ħsieb. L-għanulini tiegħu huwa li jservi ta' pjattaforma għat-talent lokali kif ukoll joffri spettaklu lil viżitaturi fil-bajja pittoreska ta' Xlendi. Is-Sindku enfasizza l-importanza ta' dawn l-attivitajiet anke bħala għodda sabiex ikun attirat it-turiżmu intern f'dawn iż-żminijiet ta' sfidi. Is-Sindku appella sabiex in-nies iżuru x-Xlendi u jgawdu minn dawn l-attivitajiet li se jkunu organizzati kull nhar ta' Sibt.